The Local Traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Malta, Visit Gozo, Ministeru għall-Ekonomija, Fondi Ewropej u Artijiet, Gazan Mamo Insurance, Enemed, Ministeru għall-Ambjent, Enerġija u Intrapriża u Ministeru għall-Inklużjoni, Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur. Ma nix baqat noħroġ fuq il-baħar, speċjalment meta tkun ġurnata bħal din. Araw ftit. Wieħed mill-akbar wirti li għandna f'pajjiżna u dan il-baħar ikħal li dawarna. U ma nieqaf qatt nitgħallem dwaru biex napprezzah dejjem aktar. Illum irħejsil għalejn Għawdex sabiex niltaqa' mal-professur Alan Dejdun se joħodni nżur imkejjen tassew interessanti u jien se nistidinkom tiġu miegħi. Mela l-ewwel post li ġejna fl-imkien ma' Ellen, kif inti Ellen, all right? All right, u l-għedin fuq il-bahar tajjeb. Dan kajjen, ek ngħid dejjem. Ġejna mġarrixxini għaliex dan huwa wieħed mill-postijiet illi apparti li huwa marine protected fih ħafna biodiversità u fih ħafna xtajt fuqu. U storja wkoll. Storja. Anke kont qed terġa' semmi li dan it-torri li hawn fil-bidu ta' Mġarrixxini huwa l-ikbar wieħed li hawn f'Għawdex li huma l-kosta. Għax imbena ovvjament wara l-assedju li huwa ġurnata kera ħafna fl-istorja ta' Għawdex tal-1551. Jiġri aħna dejjem naħsbu dejjem insemmu l-assedju l-kbir ta' Malta, tajjeb il-1565. Imma ovvjament il-1551 għal Għawdex li ġara 14-il sena qabel dak l-assedju l-kbir. U semmi ġifieri bħala ġurnata kera infatti wieħed meta jidħol iċ-ċittadella, qabel jidħol iċ-ċittadella hemm ukoll mafkar. Meta l-popolazzjoni tista' tgħid kollha ta' Għawdex ittieħdet fi skjavitu mill-Ottomani dak iż-żmien li kienu jużaw Mġarrixxini billi huwa milquh ħafna mill-majstral u minn ħafna rieħat oħra, kienu jużawh tajjeb għal xwejni tagħhom u għalhekk Mġarrixxini u biex jitellgħu in-nies u għalhekk warajja u ras in-Newwiela għandna sejrin lejta ċenċ tajjeb u għalhekk kien bena biex inti kollok gwardja u kemm jista' jkun ma terġax tiġri xi ħaġa bħal din. Edina illum u nibda nisma' din l-istorja u nibda ngħid kemm aħna xxurtjati li għandna din il-ġawra apparti li hija naturali għandek storja li tmur lura aktar minn 500 sena li nafu biha. U allura anke l-iskop tal-protezzjoni u tax-xogħol li tagħmel inti li nipproteġu. Ejja semmi li ftit affarijiet u x'proġetti li jistgħu nagħmlu kif jistgħu jgħinu n-nies ukoll. Iva, le, Mġarrixxini kif għadd tajjeb inti fil-bidu hija Marine Protected Area, tista' tgħid hija l-iżgħar Marine Protected Area li għandna fl-Gżejjer Maltin. Għandna ma' 18 il-Marine Protected Area, forsi l-nies jafu ħafna iktar fuq il-parks li hemm fuq l-art. Ftit tidħol din l-idea li għandna wkoll parks fil-baħar. Għad irridu nkomplu nżidu din l-awareness u għalhekk il-proġetti li nidħlu għalihom għandna proġetti Ewropej bħal tal-Italja Malta, bħal proġett Korallo li aħna konna temmexxuh u li mulux li spiċċa tajjeb, għalhekk tħanna lih biex inżidu l-għarfien dwar x'hemm taħt il-mewġ u għaliex din hija Marine Protected Area u għaliex għandna bżonn nipproteġuha. Pereżempju, hawnhekk għandek ċertu speċi, fosthom pereżempju għandek l-alka l-Posidonia, għandek il-kuġina tagħha li hija l-alka żgħira, għandek ċertu speċi ta' seahorses ukoll li Mġarrixxini famuża lihom tajjeb.
tajjeb, u speċi oħrajn jisom speċi ta' roll ukoll, speċi ta' krostaċi ukoll li f'postijiet oħra ta' Malta sfortunatament saru rari, tajjeb bħal xkal pereżempju. Aħna qudiemna wkoll għandna l-gżira ta' Fessej, tal-Fessej, li wkoll ġifieri hija sinonima ma' Mġarixxini, u Mġarixxini għandu sabiħ li intu ħiereġ anke jekk todos u post tajjeb ħafna biex todos, qed iżidlek il-font ftit. Jiġifieri tibda jiġifieri minn ftit metri u sal-ġebla tal-Fessej għandek mal-50-60 metru. Jiġifieri għandek qisha niżla, imma niżla ftit u ma' żewġ ġnub ta' dan il-wiet marra, għax Mġarixxini jisu fjord żgħir jew gorġ żgħir tajjeb mal-ġnub tiegħu ta' dal-wiet għandek ħafna u ħafna irien li mhux bil-fors trid todos, hemm minnhom li huma aċċessibbli anke għal min imur bil-maskla, snorkeling, jiena fis-sajf nħobb niġi ħafna bil-kajak u nidħol fihom norbota viċin il-dawn bat nidħol jiena hemm minnhom jiġifieri tgħaddi bin-nifs u terġa' tisbokka. Veri post speċjali u ta' min ovvjament jippreservaw. Issa naf li anka jkun hemm pereżempju affarijiet in the pipeline li għadhom ma sarux. Fosthom il-pontun ekoloġiku li forsi Ekku, jalla. Eżattament. Aħna qegħdin bid-dajsa. Bħalissa maħniex qegħdin ankrati, però dajsa tittuża, titmur, eżatt. Niġu nippruvaw nitħajru, inkunu qed nagħmlu ħażin jekk inniżlu l-ankra. Iva, aħna infatti jara kif għandek tajf fidejk inti aħna f'dal proġett Korallhom minna dak li jdulu bl-Ingliż Code of Conduct, jiġifieri Code of Conduct jisu linji gwida sempliċi. Ta' x'għandek tagħmel u ma tagħmilx biex kemm jista' jkun tuża u tieħu pjaċir, tgawdi b'mod responsabbli daw is-sit. Jiġifieri aħna meta nagħmlu sit, ngħidu Marine Protected Area jew sit 2000, Natura 2000, ma jfissirx li nagħlquh taħt ċavetta u ħadd ma jista' jidħol, l-attivitajiet xorta jistgħu jibqgħu għaddejjin, imma b'mod responsabbli. Issa b'mod responsabbli jekk kulħadd jimxi ma' daw il-simple rules li pereżempju kemm jista' jkun fejn hu possibbli fejn qed tara l-qiegħ inti x'inhu ma twaddabx l-ankra pereżempju fuq l-alka, tajjeb fuq il-Posidonia, għax nafu li di tinqala. U l-alka hija importantissima, tagħti ħafna ossiġnu l-baħar għandek ħafna ħuti bejtu ġo fiha, l-eruq tagħha iżommu l-qiegħ milli jinqala qisha breakwater naturali meta jkun ġejja xi maltempata, u meta tmut di waħda mill-ftit speċi li hija importanti sija ħajja u sija mejta. Meta tmut issa tibda mal-ewwel maltempati titla' fuq ix-xtut tagħna, iżomm ir-ramel taħta. Allura tipproteġi l-wiċċ tar-ramel milli jinġar minn xi maltempati hija breakwater naturali wkoll fuq l-art. Infatti llum m'għadniex innatfuha qabel Marzu April, qabel jibda joqrob l-istaġun tal-lawm biex kemm jista' jkun fix-xitwa meta l-pixtajta mhux qed tintuża inżommu dak il-wiċċ tar-ramel li tant għażi salina 2% biss tal-kosta tagħna hija ramlija, aħna mbarata kif qed naraw. Jiġifieri jiena biex nankra. Issa, Mġarixxini ħajsir nisperaw ma jdumx biex isir xi ħaġa dak li jgħidulu ecological mooring. Jiġifieri mooring kif nafu aħna torbot tajjeb is-sorġi d-dajsa. Allura li jkun tal-imod li inti mhux qed tagħmel ħsara l-alkali għax inti torbot ma' din l-ecological mooring. Issa hawn ħafna forum ta' ecological mooring, jista' jkun pontun fil-wiċċ li inti tqabbad miegħu, alright, u ma jkunx imbagħad ankrat fuq l-alka, jew nkella jkunu speċi ta' sistemi f'qiegħ il-baħar fuq ir-ramel, mhux fuq l-alka, hemm xi wħud minnhom pereżempju l-Blue Lagoon għad-dajjes il-kbar kemuna u inti torbot magħhom. Jiġri dak huwa mezz, jiġri kif għattajjeb inti ħadd ma jgħid li m'għandniex nużaw id-dajsa, kulħadd għandu bżonn id-dajsa biex igawd il-baħar, li nbidlu forsi naqra l-mod kif nużaw id-dajsa biex innaqsu l-sara. Nkunu konxi, jiena dan ħanoqgħod naraħ bil-kwiet imma u jgħat online ukoll, jgħat online ukoll, jiġri jekk immorru pereżempju fis-section għax fil-bidu għamilna wkoll affarijiet ma' xem fil-qiegħ il-baħar speċi u hekk. What is Natura 2000, x'inhi l-Natura 2000. U mbagħad jekk immorru fuq wara, ara codes of best practice. Kenna l-ewwel encounter tal-jellyfish, leg fried jellyfish bil-Malti ngħidu Assata, jew tal-lampuki, għax tidher fi żmien il-lampuki. U naħseb ħafna nies dis-sena ndunaw li orrajt di xi ħaġa ta' kull sena, imma li dis-sena l-ammonti, il-kwantitajiet kienu fenomenali. U anke kif rajna aħna stess, is-size, id-dimensjonijiet ta' kull waħda huma kbar ħafna. Jiġifieri qed nitkellmu fuq iktar minn 30 centimetru diametru.
Issa l-qassata, l-brama, hija xi ħaġa interessanti, differenti minn brama oħrajn. Għax kif qed naraw Xtara softoj, taqal ħanispjega fuq di. Ekku, ħalli ovvjament kemm jista' jkun ma naqalawx il-jellyfish mill-baħar, kif dejna ngħidu qabel, jiġifieri rridu ngawdu l-baħar b'mod responsabbli u jekk xi ħaġa m'għandekx għalfejn tneħħiha minn ġol baħar ma tagħmilix għax tkun qed tistressja. Infatti jekk kont se ngħidlek speċi għax din hija xi ħaġa u nixtieq nistaqsik dwarha, il-jellyfish liħor li nigges. Il-vjola. Dak għax anke nagħmlu aħna jagħmlu għatfall. Taqbadhom u Dik sa ċertu punt tifhimha li ssir għax jekk għandek ovvjament tfal jew xi ħadd ieħor tal-familja u tixtieq tipproteġihom fejn qed tom, tasal li tifhimha. Imma fil-każ tal-qassata li ma tniggies, fis-sensa jiena dejjem ngħid isma' jekk ġejt kuntatt magħha int mhux se tħoss tingiża. L-importanti ma tmiss wiċċek wara. Tittaħsel sew għax il-wiċċ huwa iktar sensittiv il-ġilda għalhekk, imma ma tniggies allura m'għandekx għalfejn taqlaqha. Mhix harmful u x'kontribut qed tagħti? Issa hi li għandha differenti minn bram ieħor, kif għax sa softtoy huwa faithful kif jgħid fl-Ingliż, jiġifieri huwa stampa realistika. Kif qed naraw fl-artikli tagħha, fit-tentikis tagħha, jispiċċaw b'daw il-ponot vjola. F'daw il-ponot vjola hemm pjanti mikroskopiċi li jiġġorrom magħha u għalhekk il-brama żżomm fil-wiċċ qatt ma tmur fil-fond ħafna għax daw il-pjanti il-vjola li għandha f'saqajja fil-artikli daw għandhom bżonn id-dawla. Allura ma tistax tmur fil-fonti, allura huma hemm simbjożi qed jgħixu flimkien. Il-pjanti mikroskopiċi daw il-vjola qed jagħtuha lit-zokkor għax il-pjanti kif nagħmlu jużaw id-dawl tajjeb bħal pjanti oħra biex jagħmlu t-zokkor. U dawk qed jgħadduhom lilha. U in return tajjeb qed tagħti affarijiet oħra bħal proteini and so on, allura huma jgħixu flimkien. Allura jisa għandha solar panels, għax il-pjanti jaħdmu bħal solar panel. Solar panels mikroskopiċi f'saqajja fl-artikli tagħha. Jiġri inkredibbli għandha komunità. Barra minn hekk ikun hemm ħafna żgħar ta' ħut xi drabi tarahom min ikun bil-maskli qed jiddajvja, jara ħafna żgħar tal-ħut qed jivvjaġġa għal fl-artikli bħal Nemo, bħal clownfish joqgħod fl-artikla, l-istess daż-żgħar ta' ħut bħal pereżempju tas-sawrell ħobb ħafna jagħmel hekk. Għax veri ngħidu li ma tniggies, imma fil-verità jkollha tingiża żgħira li aħna ma nħossuhiex bħala bnedmin, imma ħlejja iżgħar iħossuha. Allura huma jistaħbew biex ikunu protetti u jitraviljaw magħha. U essaċ il-ħajja tagħha tittikel minn ħut ikbar. Mbagħad issa tibda mal-ewwel maltempati tibda titkisser, tibda tarahom meta tibda todos jew tisnorki li tibda tarahom bid-daqqiet ġo fihom. Ma jibqgħux perfetti, jiġifieri jibdew bid-daqqiet. Allura ma' żmien da kull ħaġa li hemm fil-baħar ħadd tittikel eventwalment. Tajjeb u tibda l-ħut jibda jattakka, il-bram meta jibda joqrob li l-mew tiegħu jibda jittiekel mill-ħut. Anke speċjalment pereżempju mill-vopi, il-vopi l-kaħli jibda da żmien issa l-vopi meta tikber, qegħdin fi żmien il-vopi tikber issa wara s-sajf tikber ħafna malaj. Tibda tattakka u anke s-sargens u jibda jattakkaw il-bram. Meta jkun għadhom żgħar ma jattakkawhomx jisom għax jafu li għadhom mhumiex b'saħħithom biżżejjed biex jattakkaw il-bram, imma palissa jibdew jiġifieri mhux il-fkieren biss jiklu. U l-aħħar ħaġa li kelli nistaqsik fuqha meta tara x'ir-riżultat ikun, jiġifieri meta tara b'abbundanza għax ma jkunux kilwa biżżejjed. Issa dik hija jaħdem bħala. Issa dik ovvjament kif jgħidu l-Ingliżi $1 million question għax aħna nistgħu nassumu biss u fuq il-baħar u nagħmlu educated guesses għax diffiċli biex tkun taf eżatt x'qed jiġri. L-iktar raġuni plawsibbli għaliex dawn in-numri daqshekk kbar dis-sena jista' jkun number 1 it-temperatura tal-baħar. Di hija speċi li ma tiddirx is-sena kollha, imma meta t-temperatura tal-baħar taqbeż 24 degrees. Issa li kellna f'Ġulaj, Lulju dis-sena kellna heat wave prolongata u t-temperatura laħqet ma' Santa Marija jew naqra wara 30 grad tal-baħar, issa niżlet orajt u qiegħda 26 għax kellek naqra ma jistral mhux ħażin f'Settembru, imma kellek ħafna sħana kbira f'daqqa. Dik waħda. It-tieni nett għandek ixxu wkoll li sfortunatament qed jidħlu iktar u iktar materjal ġol baħar nutrienti, ġifieri jew midranaġġ tajjeb, jew anke minn affarijiet oħra, minn attivitajiet oħra tal-bniedem, orajt, u dak huwa ikel għalihom. Jiġifieri dan li aħna narawh bħala ħmieġ, dak huwa ikel għaliex għax dak ħajtikel minn xi ħadd dal-ikel minn pjanti mikroskopiċi. Dak iżid il-plankton daw il-gambli żgħar li jitiekol.
U t-tielet raġuni huwa l-overfishing, għax il-ħut aħna qed naqalgħu wisq ħut minn ġol baħar, mhux is-sajd iż-żgħir artiġjanali ta' tnejdu ġifieri is-sajd industrijali. Meta taqla dak il-ħut iż-żgħir tiegħu jikkompeti ma' din għall-istess ikel għall-gambli. Lu jekk inti naqqastilha il-kompetizzjoni għandek iktar ikel għalija u tista' timraħ. Jiġifieri dawn huma l-iktar raġuni plawsibbli u li wieħed jista' jaħseb fuqhom. Fit-tieni parti flimkien mal-professur Ellen Dejdun se naqsmu l-fliegu lejn iċ-ċirkewwa, kemmuna u nkejjen oħra interessanti li ta' min ingawduhom imma wkoll nipproteġuhom. Ħajja waħda qalb